reached out to me, but I turned my back 'cause I didn't think you had what I need. And now you're everything. You're everything to me, and I can't be without you, God. You're everything, and I want to say thank you. I was lost and you found me. I was dead inside and you breathed into me, and you brought these bones to life. I want to say thank you. Thank you for saving me. Thank you for loving me unconditionally, God. You stood with open arms, but I ran away 'cause I was scared of the pain that came with trust. But I came running back into your embrace, because I knew you'd still be there. You'd never leave me, God. And I want to say thank you. I was lost and you found me. I was dead inside and you breathed into me, and you brought these bones to life. I want to say thank you. Thank you for saving me. Thank you for loving me unconditionally, God. And I don't deserve you, God. I don't deserve you, God. But you keep on loving me anyway. Oh, you'd never stop loving me, God. Now I want to say thank you. I was lost and you found me. I was dead inside and you breathed into me, and you brought these bones to life. I want to say thank you. Thank you for saving me. Thank you for loving me unconditionally, God. Oh, thank you. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Missier qaddis aħna u ngħixu dan iż-żmien hekk qaddis hekk sabiħ, iż-żmien tal-qawmien, tal-irxoxt, tar-rebħa ta' ibnek fuq il-mewt. Nitolbuk timlina bit-tama, bil-qawwa, bil-kuraġġ. Timlina bil-ħajja tal-Ispiritu qaddis tiegħek biex tgħinna flimkien man-nisa illum nagħmlu l-esperjenza tiegħek ta' ibnek irxuxtat. Esperjenza tal-qabar vojt. Għatina missier li nirrispettaw is-sentimenti profondi tagħna u ma nattuhomx, ma nilbsux maskli kif jippruvaw jagħmlu s-soldati, l-assassini l-kbar u l-kapijiet. Għatina mulej l-Ispirtu qaddis tiegħek il-lejla biex timlina mill-ġdid bl-aħbar it-tajba tal-qawmien. Inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien in-nisa telqu malajr minn ħdejn il-qabar. Kollhom biża' u ferħ kbir. U marru jiġru jagħtu l-aħbar lid-dixxipli tiegħu. U wara iltaqa' magħhom Ġesu u qalilhom isliem għalikom. Huma resqu lejh, qabdulu riġlejh u nxteħtu qudiemu. Imbagħad Ġesu qalilhom tibżgħu xejn, morru waslu l-aħbar lil ħuti biex jitilqu lejn il-Galilija lili jarawni hemmhekk. Huma sejrin xi wħud mill-għases marru l-belt tant il-qasissin il-kbar u tawhom l-aħbar ta' kull ma kien ġara. Dawn inġabru flimkien max-xjuħ, ftehmu bejniethom u taw lis-suldati kemm xa flus ġmiela u qalulhom ejdu hekk. Ġew id-dixxipli tiegħu bil-lejl u serquh waqt li konna reqdin. U jekk il-gvernatur jisma' b'dan, aħna nġaluh jemmen u lilkom neħilsukom minn kull inkwiet. Dawk ħadu l-flus u għamlu kif qalulhom. U din il-biċċa xterdet hekk fost il-lut sal-ġurnata tal-lum. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Mela il-lejla tajba lil kulħadd qegħdin fl-ottava tal-għid illum l-ewwel jum, it-tnejn, u l-liturġija l-Vanġelu jlaqqana mal-ġrajja tan-nisa kif ukoll mal-ġrajja tas-suldati dritt wara l-qawmien ta' Ġesu mill-mewt. Hekk jiena u naħseb ftit u nipprepara fuq dan il-Vanġelu ftakart f'esperjenza li kelli madwar 11-12 sen ilu meta kont Ġerusalemm, propju Iżrael, fil-ġranet tal-ġimgħa l-kbira u lejt. U kienet esperjenza tassew sabiħa għaliex għax fil-ċelebrazzjoni kbira li għamlu il-velja tal-lejt li ssir fil-qabar ta' Kristu, propju fil-qabar Vojt, meta jaslu għal-ħin tal-Vanġelu jagħmluh b'dan il-mod. Min ġewwa nett tal-qabar, minn ġew l-qabar ġewwa nett, jixxandar jitħabbar il-Vanġelu li jkun imiss dik is-sena, jekk hux il-Vanġelu ta' San Mark, ta' San Mattew, ta' San Luqa, dak il-Vanġelu li jkun imiss skont is-sena liturġika. Għal min ma jafx is-sena liturġika maqsuma fuq ċiklu ta' 3 snin. Imma mbagħad dritt wara li jixxandar il-Vanġelu li jkun imiss ta' dik is-sena ġewwa fil-qabar fost il-kant tal-Alleluja, hija esperjenza hekk li ġiblek tqajjimlek ġismek xewk. Imbagħad id-djaknu imur fl-4 kantunieri tal-Knisja tal-Bażilika tal-Qabar ta' Kristu, Knisja kbira, Bażilika kbira, imur fl-4 kantunieri, fl-4 tirjieħ ta' din il-Bażilika u f'kull kantuniera ixandar u għaw jħares il-barra lejn il-barra, mux lejn il-naħal ta' ġewwa tal-Knisja, imma biex ngħidu hekk kważi jħares lejn il-ħajt, jħares il-barra, ixandar mill-ġdid kull Vanġelu, l-Vanġelu skont l-4 Evanġelisti. San Mattew, San Mark, San Luqa u San Ġwan. Għax din l-aħbar ma tistax tibqa' magħluqa fil-rokna ċkejkna tal-qabar, fl-ispazju żgħir tal-qabar, imma tittixxandar mal-4 tirjieħ tad-dinja. Din l-aħbar illi qalbet u xekk il-mixja tal-istorja tal-umanità. Il-bniedem m'għadux iktar iddestinat biex jispiċċa fid-dlam tax-xeol, fid-dlam tal-qabar kif kienu jemmnu l-Lut, imma il-bniedem jibqa' ħaj anzi u msejjaħ is-sejħa tiegħu. Il-kelma xeol tfisser sejħa, is-sejħa tal-bniedem li jkun maqut f'intimità, fil-beatitudni, fid-dawl ma' Alla. Imma għaliex il-Vanġelu, l-4 Evanġelisti jirriservaw l-esperjenza tal-qawmin mill-imwiet għan-nisa. Din hija xi ħaġa li matul is-snin hekk affaxxinat lil ħafna nies lin-nisa.
U l-Vanġeli jgħidulna b'mod ċari li id-dixxiepli li kienu rġiel sabuha bitqila biex jaċċettaw din l-aħbar it-tajba, din it-testimonjanza, din ix-xhieda tal-qawmin mingħand in-nisa. U bir-raġun ir-rabbini Lut fit-Talmud għandhom miktub illi meta tiġri aħbar straordinarja mhux tas-soltu biex tiġi emnuta hemm bżonn li jkun hemm 10 xhieda irġiel. Rridu jkunu rġiel, 10 rġiel. U tant jinsisti fuq il-fatt li rridu jkunu rġiel, it-Talmud, illi jgħid li jekk ikunu 9 irġiel u 100 mara, dik it-testimonjanza ma toċ. Nittama li n-nisa ma jħedux għalihom, imma din kienet l-idea fil-mentalità orjentali. Jekk ikun hemm 9 rġiel u 100 mara, dik it-testimonjanza, dik ix-xhieda tiġi meqjusa bħala invalida ma toċ. Imma jien nidħlu ftit iktar fil-fond. Għaliex kellhom ikunu n-nisa, għaliex huma n-nisa il-mara dik li tixet għal-qawmin mill-imwiet. Fil-Vanġelu ta' San Ġwanna għandna lil Marija ta' Magdala, fil-Vanġelu l-oħra għandna 2 nisa jew 3 nisa. Kull Vanġelu, imma hija l-mara, hija l-mara. Forsi għaliex il-mara hi l-iktar qrib tal-misteru tal-ħajja. Forsi għax il-mara hi minna nfisha kollaboratriċi, hi għajn tal-ħajja flimkien mal-missier, flimkien mal, imma mhux biss. Forsi għax il-mara fl-esperjenza psikoloġika u spiritwali tagħha taf xi fisser, taċċetta iktar, tammetti iktar il-possibilità ta' mewt li tagħti l-ħajja. Il-mara tagħmel din l-esperjenza, tmut biex tagħti l-ħajja. U allura bir-raġuni li l-Kristjaneżmu, differenza minn reliġjonijiet monoteisti l-oħra, palmu il-Buddiżmu, sa ċertu punt il-Buddiżmu, il-Maomettiżmu, l-Iżlam, kif ukoll il-Ġudajiżmu, il-Lut. B'differenza minn dawn ir-reliġjonijiet, il-Kristjaneżmu huwa reliġjon li hija iktar femminili, iktar tal-mara. Hija il-mara illi hija l-aħjar persuna, l-iktar persuna adattata, l-iktar persuna li tista' tiġi konvinta u b'konvinzjoni x'xandar l-aħbar it-tajba tal-qawmin ta' Ġesu, l-aħbar it-tajba tal-ħajja ta' dejjem. Hija l-mara illi minna nfisha ma tistax temmen, ma tistax taċċetta illi dik il-ħajja li tnislet fija b'misteru, li osservat tikber fija b'misteru il-ħajja, ma tistax tammetti, ma tistax taċċetta il-mara li din il-ħajja għad tispiċċa, li din il-ħajja tmur fix-xejn, ma taċċettajiex fin-natura tagħha il-mara. U din hija allura l-esperjenza tal-qawmin mill-imwiet illi jilqgħu l-ewwel qabel kollox in-nisa u li jxandru b'qawwa in-nisa. Mhix xi ħaġa hekk b'kombinazzjoni, mhix xi ħaġa artifiċjali jew superfiċjali illi huma in-nisa l-ewwel apostli, l-ewwel ħabbara xandara konvinti tal-qawmin ta' Ġesu mill-mewt. U allura il-Vanġelu tal-lum ilaqana ma' żewġ nisa, ma' dawn iż-żewġ nisa illi jitilqu mill-qabar skont il-Vanġelu ta' San Mattew wara li raw l-anġli li qalulhom isma' mhux qiegħed imma qam. U jitilqu dawn in-nisa, jitilqu malajr minn ħdejn il-qabar kollhom biża' u ferħ. Kollhom biża' għaliex biża'. Kollhom ferħ għaliex ferħ. Il-Vanġeli jgħidilna ferħ kbir u żgur. Għaliex ferħ kbir? Meta tifraħ int? Meta xewqa profonda tiegħek tiġi maqtuha. Jew meta xewqa profonda tiegħek tiġi maqtuha ħafna iktar minn dak li kont tistenna. Dakinhar aħna nifirħu. U li minni l-ikbar xewqa li għandu l-bniedem, jekk aħna nkunu sinċiri ma' nfusna u din ix-xewqa tgħixha fuq l-esperjenza tagħha tħossha b'mod iktar profond il-mara li minni din ix-xewqa jekk mhix ix-xewqa tal-ħajja ta' dejjem. Ix-xewqa tal-ħajja li tibda imma ma tispiċċax. Tibda bħala rigal
bħala don ta' Alla u tibqa' bħala biex ngħidu hekk bħala bidla għall-aħjar, bidla għall-milja ta' dan id-don fl-għaqda ma' Alla meta niġu biex ninaqdu miegħu wara l-mewt. Imma għaliex il-biża'? Il-biża' li ġarbu n-nisa ġej mill-fatt li din is-sejħa, din l-aħbar tal-ħajja ta' dejjem iġġib konsegwenzi, ħafna konsegwenzi fil-ħajja tal-bniedem. Jekk aħna msejħejn biex nibqgħu ngħixu, jekk aħna msejħejn biex il-ħajja tagħna tibqa' u tingħaqad ma' Alla, allura mill-lum stess irid ikun hemm konsegwenzi prattiċi konkreti fil-ħajja tagħna li ngħixu, fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Allura l-ħajja tagħna tkun mogħtija. Jekk il-ħajja ta' Ġesu li kienet mogħtija, għax kienet rigal mingħand il-missier, u din il-mara n-nisa setgħu jifhmuha tajjeb, il-ħajja rigal hija don li jagħti l-missier. Jekk il-ħajja don hija rigal, u jekk il-ħajja biex tiġi mejxa fil-milja tagħha, trid tiġi mogħtija, trid tingħata, trid tkun self-giving kontinwament. Allura din il-ħajja titlob responsabilità. Minna l-ħajja ma nistgħux neħduha hekk b'mod easy. Ma nistgħux ma nagħtux kasa kull mument tal-ħajja tagħna, ma nistgħux ma napprezzawx u ma ngħixuhx fil-milja tiegħu. Ma nistgħux ngħixu b'mod egoistiku il-mumenti tal-ħajja tagħna. Jekk hija din il-ħajja li tibqa' l dejjem, jekk hija din il-ħajja li tingħaqad ma' Alla, il-ħajja li tingħata. U dawn in-nisa, Marija ta' Magdala u mara oħra, imorru jagħtu l-aħbar lid-dixxipli tiegħu u x'jiġri. Huma sejrin jiltaqa' magħhom Ġesu. Hawnhekk għandna punt ta' min nieqfu ftit fuqu għaliex huwa dak li rid jgħidilna San Mattew bil-mod ta' kif u jirrakkonta l-ġraja tal-qawmien. Kull Vanġelu kif se ninnutaw f'daw il-ġranet jirrakkonta l-ġraja tal-qawmien mill-perspettiva tiegħu. San Mattew fil-perspettiva tiegħu, fil-viżjoni tiegħu, irid jgħidilna li aħna ma ninsewx li l-Vanġelu miktub għalina, mhux miktub biex jirrakkonta bi storja, imma din l-istorja kif se tbiddilna, kif se tkun aħbar tajba lina. Allura San Mattew jirrakkonta l-qawmien b'tali mod li jien nifhmu illi kollna li nagħmlu esperjenza ta' Kristu rxoxt niltaqgħu ma' Ġesu rxoxt meta nwassluh lill-oħrajn. Meta nippruvaw ngħixu l-Vanġelu u nwasluh lill-oħrajn bl-emil u bil-kliem tagħna. Tgħidu li dan minn fejn qed tikkonkludih. Ejja nerġgħu naqraw ftit is-silta tal-Vanġelu biex nindunaw x'irid jgħidilna San Mattew. U wara, waqt li kienu sejrin, rajna fil-paragrafu ta' qabel, waqt li kienu sejrin biex jagħtu l-aħbar lid-dixxipli tiegħu, jiltaqa' magħhom Ġesu. Mela Ġesu jiltaqa' magħna meta aħna mmorru nwasslu lilu bl-emil tagħna u bil-kelma tagħna għand l-oħrajn. U jgħidilhom islim għalikom. X'jiġifieri islim? Ifirħu, ħajkolkom il-paċi. Din hija l-paċi, din hija r-riċetta tal-paċi skont Ġesu rxuxtat. Meta jien nipprova ngħix il-valuri tal-Vanġelu, nipprova ngħix dak li jgħid il-Vanġelu, nipprova nwassal dak li jgħid il-Vanġelu lill-oħrajn bi kliemi u b'emili. Dik hija l-paċi. Ma ninsewx, il-Vanġelu mhux miktub biex jirrakkonta x'ġara, imma miktub biex jirrakkonta x'jista' jiġrili, lilek, lil kull wieħed u kull waħda minna. U allura resqu lejh, meta jagħmlu din l-esperjenza jiltaqgħu miegħu huma u sejrin ixandruh, ikollhom il-paċi f'qalbhom, islim f'qalbhom, huma u sejrin ixandruh bil-kliem u bl-emil, x'jagħmlu? Jinżlu jadurawh, jinxteħtu qudiemu, jaqbdulu riġlejh, jinxteħtu u Ġesu jgħidilhom tibżgħu xejn. Tibżgħu kemm għandna bżonna din il-kelma, b'mod speċjali f'dawn iż-żminijiet. Tibżgħu xejn. Ejja nippruvaw ngħixu l-Vanġelu llum, ejja nippruvaw ngħixu l-aħbar it-tajba, il-kliem li qalilna Ġesu. Il-Vanġelu ta' San Mattew qiegħed jiftakar b'mod partikolari l-beatitudnijiet, ħinin il-foqra fl-ispirtu, ħinin dawk li jġibu l-paċi u l-bqija. Tibżgħu xejn. Ejxu l-Vanġelu, morru wasluh l-oħrajn bil-kliem u bl-emil, tiltaqgħu miegħi, tagħmlu esperjenza talaqa ħajja miegħi u tgħixu l-ferħ ta' qalbkom, il-paċi ta' qalbkom. U għejdulhom lil-ħuti, morru komplu għejdu lil-ħuti,
jgħid Ġesu. Għatu l-aħbar lil ħuti biex jitilqu lejn il-Galilija li jarawni hemmhekk. Kemm hi sabiħa din il-frażi ta' Ġesu. Ejja nippruvaw nifhmu ftejtek qabel mingħajr ma ntawlu ħafna ta'. Imma Ġesu lil dawk li tradewh ma ninsewx illi Ġesu għadu jqum mill-mewt. Allura d-dixxipli tiegħu ftit qabel kienu minn ċaħdu, minn biju, minn ħarab, minn telaq. Minn telaq. U Ġesu jsejħilhom ħutu. Jirrikonċilja ruħu magħhom, morru jgħidu lil ħuti, għatu l-aħbar lil ħuti. Jgħidulhom biex ma jgħodux jinkwetaw, ma jħossuhomx ħatja ta' x'ġara u ma ġarax. Interessanti fil-Vanġelu ta' San Mark għandna lil Marija ta' Magdala fil-imkien ma' Marija ta' Kleofa li jmorru jidilku l-ġisem ta' Ġesu. Bħalma jiġrilna ħafna drabi aħna b'mod simboliku imorru ħdejn Ġesu kważi kważi biex ipattulu biex jippruvaw jagħmlu dak li xtaqgħu jagħmlu qabel ma miet fil-ħajja u ma setgħux jagħmluh. Kemm tiġrilna dejn, kemm tiġrilna. Illi ninqabdu fil-guilt feeling, fis-sens taħtija. Bħal Marija ta' Magdala u Marija ta' Kleofa immorru bil-xismu għaw bil-ingwend biex nippruvaw nidilku, biex nippruvaw nagħmlu xi ħaġa għalih issa. U Ġesu minn dan kollu ma jinteressax, għaliex ma jinteressax. La u laqnaqas il-mejtin tagħna, għaliex? Għax dawn jekk kienu huma qegħdin fil-ħnina fl-imħabba ma' Alla fl-aqda miegħu lilna ħafrulna. Isejħulna ħuthom. Għatuhom l-aħbar lil ħuti. Irrikonċiljati magħna. Ara jkun hawn xi ħadd minna li jibqa' jgħix bil-guilt feeling, bis-sens taħtija. Lejn xi ħadd li diġà għadda lejn il-ħajja l-oħra. Ara jkun hawn xi ħadd. Ġesu hawnhekk f'dal-Vanġelu qed jgħidilna ħossukom maħfura. Ħossukom rikonċiljati. Tgħidli ma jien hekk inħossni. Tibżax aċċettaħ dak il-feeling li qed tħoss tal-guilt. Imma qgħid lilek innifsek li mhux veru. Dak qed inħossu jien, il-Vanġelu jgħid li mod ieħor, mhux veru. U bil-mod il-mod dak il-feeling jiġi edukat. U Ġesu jgħidilhom allura biex imorru ħdejn id-dixxiepli u jistidnuhom biex jitilqu lejn il-Galilija u li jaraw hemmhekk. Xiġifieri jitilqu lejn il-Galilija biex jarawh fil-Galilija. Il-Galilija kien il-post tal-ħajja normali ta' Ġesu. Kien il-post fejn kien jgħix mad-dixxiepli, fejn sejjaħ lid-dixxiepli. Kien il-post fejn Ġesu għamel il-mirakli, kien il-post fejn Ġesu wassal il-kelma x'għandar il-Vanġelu. Allura x'jiġifieri l-Galilija? Nerġgħu nibdew ngħixu l-Vanġelu. Nerġgħu nibdew nisemgħu il-kelma tal-Alla. Nerġgħu nibdew nisemgħu ir-rakkonti tal-mirakli ta' Ġesu. Nerġgħu nibdew niltaqgħu ma' Ġesu fil-kelma tiegħu. U jkompli l-Vanġelu għax mhux kulħadd però jilqa' l-aħbar it-tajba tal-qawmin bl-istess mod. X'jiġri? Huma sejrin xi wħud mill-għases marru l-belt għand il-qassisin il-kbar u tawhom l-aħbar ta' kull ma kien ġara dawn inġabru flimkien ma' xjuħ ftehmu bejniethom ma ninsewx illi dawn is-soldati u x'hekk skont il-Vanġelu ta' San Mattew għexu l-esperjenza ta' dan l-anġlu li jiġu jaqleb ikisser il-blata joqgħod bil-qiegħda fuqha u Ġesu joħroġ jirxoxta, sinjal tal-irxoxt tal-qawmien. Allura, kif irreaġixxew is-soldati, kif irreaġixxew il-qassissini l-kbar u x-xjuħ tal-poplu? Interessanti, l-ewwel qabel kollox x'għamlu dawn, ippruvaw jivvintaw gidba. Ma ninsewx li l-Vanġelu miktub għalina u li ma tkun il-gidba. Noqgħdu ftit attenti għax ħafna drabi aħna naħsbu li l-gidba, il-bniedem jaħseb li l-gidba tkun, il-bnedmin jaħsbu li l-gidba tkun jekk aħna nemmnu fil-qawmin mill-mewt. Imma l-gidba vera meta jien tipprova ssikket fejk ix-xewqa kbira li ma tmewtx. Dik il-gidba kbira. Meta tipprova ssikket u tgħidu jew wara l-mewt m'hemm xejn. Dik il-gidba l-kbira. Hija l-gidba ta' xjenza u x'hekk. Jew ta' parti mix-xjenza, mhux ix-xjenza kollha. Hija l-gidba ta' parti mix-xjenza. Jew il-gidba ta' parti mill-filosofija jgħidulna isma' tittaċċetta li titmut irrid inkun naf jien bħalissa. Meta l-mewt qiegħda ma' wiċċna, iktar ma' wiċċna minn qabel. Meta l-mart qiegħed ma' wiċċna, irrid inkun naf jien bħalissa. Dawk li jgħidu iwa irrid naċċetta rridu naċċettawha ta' ħej illi aħna llum jew rridu nispiċċaw mbagħad mal-mewt jispiċċa kollox. Irrid inkun naf jien dak kif qiegħed jgħix din is-sitwazzjoni. Irrid inkun naf.
Kif qiegħed jipprova jgħatti u jordom is-sentimenti tiegħu, x-xewqat tiegħu, il-biżgħat tiegħu, kif qed jipprova jagħmel? Liema gidba qiegħed juża? Din il-gidba tal-qassin il-kbar. Ħaduh serquh. Din il-gidba qiegħda. Il-bniedem hawn jikdeb meta jipprova isikket ix-xewqa profonda li għandu tal-ħajja ta' dejjem. Din hija l-gidba. Din hija l-gidba ta' veru. U kif jipprova isikkita din il-gidba? Għandna l-Vanġelu jgħidilna b'mod ċar. Kif jippruvaw isiktuha? Bil-flus. Interessanti, il-flus. Bil-flus. Ejx hawnhekk, kemm ikseb akkwista hawnhekk il-flus. Interessanti għax il-flus. Minarija bil-flus jien se nsikket. Se nkompli mal-gidba, se nsikket din ix-xewqa li għandi ġo fija jien tal-ħajja li ma tintemx. U kif qedna l-bieraħ. X'jiġri mbagħad, meta nakkwista ħafna, tiġini għar u nintrabat magħhom u naf li issa dawn se jispiċċa kollox u dawn għalija kienu l-alla tiegħi, tiġini għar. Se nispiċċa iktar frustrat, se nispiċċa iktar bidejja vojta. Se nispiċċa misruq, innutaw il-gidba x'tagħmlilna. X'tagħmillu l-bniedem il-gidba. Minn l-gidba l-ewwel qabel kollox nippruvaw u xek, ntuwa s-saxħa bil-flus. Nżommuha fuq saqajja bil-flus. U il-mod liħor kif nżommuha fuq saqajja, kif? Bil-poter. Il-poter. Wieħed irid jirrifletti verament, jekk hawn xi ħadd hekk li qiegħed jisma' u forsi il-qawmien mill-imwiet jew il-ħajja ta' dejjem ma tantx tinżillu. Ma tantx irrifletti ftit, tipprova aħseb ftit, tgħid jien biex qiegħed nipprova nagħti, biex qiegħed nipprova nissostitwixxi, nissodisfa din ix-xewqa profonda li jien għandi tal-ħajja ta' dejjem. Biex? Bliema mod. Bliema gidba. Li min hi l-gidba? Li jien qed nipprova ngħid li l-nifsi kontinwament biex insikket din lajta qawwija li għandi għall-ħajja. Illi risponda li Ġesu permezz tal-qawmin tiegħu mill-imwiet. Nikkonkludu. Dawk ħadu l-flus u għamlu kif qalulhom u din il-biċċa xterdet hekk fost il-lut sal-ġurnata tal-lum. Mara l-Vanġelu kemm attwali, kemm jitkellem għalina. Sal-ġurnata tal-lum għadu jiġri hekk u x'hekk. Hija l-gidba li aħna nippruvaw nikkonvinċu biha lilna nfusna u forsi lill-oħrajn. U mal-flus u għal-poter. Il-poter, xiġifieri il-poter ta' xjenza, il-poter tal-intelligenza, kull tipi ta' poter. Meta jien nipprova u x'hekk nagħmel manipolazzjoni fuq l-imħuħ tan-nies. Meta jien nipprova nagħmel manipolazzjoni fuq il-qalb tan-nies. Il-poter. Ħafna drabi għaliex. Żgur li għax ikun hemm xi ħadd li jkun jaqbillu. Il-lowm, il-poter fejn qiegħed, fidejn mi qiegħed, fidejn il-medja soċjali li qegħdin nużaw aħna wkoll biex inwasslu l-kelma talla. Fil-fatt interessanti għax kieku wieħed ikollu jistudja dak li ġara bil-punt di vista tal-medja soċjali, il-gidba kemm xterdet. U għadha tixteret sal-lum. Ħafna drabi aħna ngħixu mingħajr ma nindunaw x'hekk dak li fil-bidu kien gidba, kien gideb, u kienet tinħass li kienet gidba, mbagħad ma' żmien issir verità. Issir verità. Qegħdin nindunaw pereżempju bħalissa u x'hekk kemm kien hemm gideb li sar verità u li llum qed nindunaw kemm hu gideb. Eżempju sempliċi ħafna. U x'hekk illi kull weekend jew ma nafx kemm titmur ant il-beautician jew titmur ant il-hairdresser. Kienet bżonn dik, mhux hekk kienet neċessità assoluta illum. Veru neċessità, veru bżonn għaddejjin mingħajrha, veru bżonn, veru neċessità. Eżempju sempliċi, kulħadd jibqa' jirrifletti u jaħseb. Jibqa' jirrifletti u jaħseb. Kemm kultant dak li hu gidba isir verità u noħduh for granted bħala verità. Dik il-verità. Għaliex? Għax mhux veru nħadmu moħħna u qalbna. Mhux veru. Għax mhux veru nisemgħu tassew il-profondità tal-persuna tagħna, mhux veru. Imma nikkuntentaw irwieħna bli jgħid ħadd ieħor. Anzi, inqisu nkejlu
dak li aħna u dak li nagħmlu inħarsu lejn ħadd ieħor naraw aħna fejn aħna fil-grad fl-istandard jekk għandix bħalu aħjar minnu jew għar minnu. Hekk mulej li jirrispetta l-intelligenza tagħna, jirrispetta l-libertà tagħna, jirrispetta x-xewqa li kull wieħed u kull waħda minna għandu fl-aħħar mill-aħħar u tgħidilna tal-ħajja ta' dejjem jagħtina l-grazzja illi mhux biss nemmnu fija b'moħħna imma ngħixuha f'qalbna bid-deċiżjonijiet tagħna bl-għażliet tagħna f'kull mument ta' ħajjitna. Nawguralkom lejl ta' mistrieħ kellha rid niltaqgħu għada fit-8. Christus Dominus, Christus Dominus, hodie resurrexit. Christus Dominus, hodie resurrexit. Resurrexit, resurrexit. Hallelujah, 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 hallelujah. Christ the Lord is risen today. Hallelujah, hallelujah. Sons of men and angels sing. Hallelujah, hallelujah. Raise your joys and triumphs high. Hallelujah. Sing ye heavens and earth reply. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Lives again our glorious King. Hallelujah, hallelujah. Where, O death, is now thy sting? Hallelujah, hallelujah. Dying once he all doth save. Hallelujah. Where thy victory, O grave. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Christus Dominus, hodie resurrexit. Christ the Lord is risen today. Christus Dominus, hodie resurrexit. Christ is risen today. Love's redeeming work is done. Hallelujah. Fought the fight, the battle won. Hallelujah. Death in vain forbids him rise. Forbids him rise. Hallelujah. Christ has opened paradise. He has opened paradise. Paradise. He has opened paradise. So are we now where Christ has led. Hallelujah. Following our exalted head. Hallelujah. Like him we rise. Hallelujah. Ours the cross, the grave, the skies. Hallelujah. O Christus Dominus, Hodie hodie resurrexit.